Il-konfużjoni tal-koalizzjoni bejn il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku tirriżulta wkoll mill-fatt li m'hemmx ftehim ċar dwar min ikun Viċi Prim Ministru jekk il-Partit Nazzjonalista jirbaħ il-Gvern. Kien għalhekk li dwar min kieku jkun f'din il-kariga importanti li llum għandu Luis Grech staqsejna lil Mario De Marco. Iżda De Marco li b'mod naturali ħafna kienu jassumu li jkunu għalilna li wieħed jara. Għax forsi ma kontx ċarek tkunu ġifieri titelaw fil-Gvern il-Partit Nazzjonalista Marlene Farrugia se tkun il-Viċi Prim Ministru. Naħseb li kandu jaraw mbagħad il-Prim Ministru ta' kien żmien. Min ħajaħtar jiġi. Ġifieri m'intix informat inti dwarek. Ja domanda ipotetika nerġa' ngħid. Il-kandidati tal-Partit Demokratiku se jkunu fuq l-istess lista tal-Partit Nazzjonalista iżda jekk mill-Gvern jivvotawx flimkien mhuwiex ċar. Dan kien evidenti fil-konferenza tal-aħbarijiet li matula tħabbar li saru ħaġa waħda. M'intix tkun ċara, I'm sorry. Ħadd tkun qed tivvota man-naħa tal-Gvern il-Partit Demokratiku man-naħa. Dejjem għal dak illi huwa sew u ħankunu hemm biex naraw illi l-Gvern jimxi ma' dak illi huwa sew u li qed. Permettili nżid xi ħaġa oħra Marlene. Permettili nżid xi ħaġa. Ma ġibtniex. Aħna ħanivvotaw dejjem għal dak illi huwa sew. Ma taqblux ħadd tivvotaw kontra l-Gvern. Fid-dawl tal-importanza tagħha din il-mistoqsija saret iktar minn darba. Iżda bħal madna ma nafux min se jkun Viċi Prim Ministru, lanqas dwar dan ma kien hemm tweġiba. Il-mistoqsija tiegħi ħadd tivvotaw dejjem man-naħa tal-Gvern intom bħala Partit Demokratiku, id-deputati parlamentari lil min se jwieġbu lilek jew lill-Partit Nazzjonalista. Il-Forza Nazzjonali ħadd twieġeb lill-poplu. Le, fil-Gvern imma ikun hemm mixju sewwa intom il-deputati parlamentari l-imnaħa ħat ivvotaw, dejjem ħat ivvotaw fin-naħa tal-Gvern jekk ikun hemm ixxu f'kasta imġiba tkun ikkundannata mill-Awditur Ġenerali int se tivvota favur in-naħa tal-Gvern il-Partit Demokratiku. Fuq kollox kellha dikjarazzjoni ċara Marlene Farrugia nnifisha. Nantiċipaw illi ikun hemm diffikultajiet